Il-biraħ mortant it-tabib tiegħi privat u batni emerġenza chest pain, għax kont miġuwa ħafna. U damt 10 sigħat biex rawna, lej sħiħ sa dolodu. Immaġina x'diżastru hemm. U meta bdejna ngħidulhom ma jafx kasna. U kemm il-darba mort jiena x'bħallhom sena wkoll kelli vina f'saqajja mal-ewwel ħlist. Kemm konna ndumu l-iktar sagħtej u kienu kun hemm ħafna nies u bħal darba qatt barajt. Iddiskustajt ruħi għax ma bsalx li se nsibek. Fid-9:15 ta' flaxija ħadniha St. Claude għaw Mother Day, dehydrated u nifisha maqtuħ. Ħadu għara għamlu la check-ups kollha insomma li kellha bżonn u f'xi 11 nofs. Għallinna anka l-eksess kollox lest. Għallinna stennew għasa kemm jinżel it-tabit tal-wol biex itillaħħa fil-wol. Saqsejna net għal kimmur għala xi ħaġa għal għandi telefon number tiegħek għattu inċempillek, għatla no problem. U ġejna f'xi sija dawnek. Dal-għodu ċempilna f'xi eskwar ċempilna biex taraw fl-ma ward qiegħda. Għallunna da fl-emerġenza. Fit-9 eskwar ta' dal-għodu 12 sija marta 90 sena għada l-emerġenza. Bil-ċilindru u bid-drip magħha.